Gvern ġdid nazzjonalista jara li min ikollu karozza elettrika igawdi mirata preferenzjali ta' 10 ċentesmi u nofs fil-ħinijiet kollha. Dan biex inċentiva aktar persuni jagħmlu użu mill-aktar vetturi li ma jħamġux. Kien dan il-messaġġ li ħareġ matul konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Ryan Kallus u David Take kif ukoll mill-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Rebecca Cilja. Gvern ġdid nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech bħala Prim Ministru ikun qiegħed joffri l-irħas rata fil-ħinijiet kollha across the board. Għaliex aħna nemmnu li inti tinvesti f'karozza elettrika qed tajn il-pajjiż u għana nippremjawk. Gvern nazzjonalista mmexxi minnu ser ikun qiegħed joffri l-opportunità lil kull min ixxi karozza elettrika biex iħallas għal kull unit li juża biex jiċċarġa karozza elettrika l-irħas rata illi jkollha dakinhar l-Ena Malta. Ryan Kallus qal li dak li qed jipproponi l-Gvern Laburista ma jwassalx biex min jinvesti f'karozza elettrika igawdi minn rata preferenzjali, dan hekk kif dawn xorta se jħallsu 13 ċentesmu. Kompla li ċar li l-Gvern irid jakkomoda biss lil Ena Malta meta qed joffri tariffa preferenzjali bejn nofsinhar u l-erba' ta' wara nofsinhar fil-ħin meta jkun hemm lanqas konsum. Fl-istess waqt il-Gvern Laburista mill-U-turn dwar in-night tariff għax issa qed jgħid li dini tajba. Dwar il-mira li pajjiżna importa l-idroġenu bil-pipeline sal-2030, Ryan Kallus qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem qabel ma' din il-bidla. Minnaħa l-oħra nnota kif il-Gvern Laburista tilef iċ-ċans li akkwista fondi Ewropej għal dan il-proġett u għalhekk li appella l-ippjanar serju anke f'dan is-settur. L-appell tagħna huwa illi nibqgħu nappoġġjaw kull inizjattiva illi twassal għal enerġija nadifa illi permezz tagħha nkomplu ninaqdu mal-kontinent Ewropew għaliex li aħna gżira m'għandna qatt nieħduha for granted illi għandna nibqgħu iżolati għalina f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġenerazzjoni tal-enerġija. Minnaħa tiegħu David Take qal li hu biss Gvern Nazzjonalista li jista' jassigura suċċess f'dan is-settur. Minnaħa l-oħra u nnota kif il-Gvern qed jammetti li falla fil-policy dwar il-karozzi elettriċi meta naraw li fit 8 snin irnexxielu jikkonvinċi biss 4,000 persuna biex jixtru waħda. U għax mhux kapaċi, il-Gvern kellu jdur lejn il-privat biex jinħolqu iċ-charging pillars. Illum għaw Malta l-attitudni isma' jekk m'għandekx garaġġ ara ma jgħaddilekx minn moħħok illi tixtri karozza elettrika. U dan huwa falliment ta' dan il-Gvern. Mela rridu nkunu lesti. Gvern nazzjonalista biss jista' jassigura li pajjiżna jirkeb fuq din il-ferrovija u jkun lest għar-rikba. Rebecca Cilja minnaħa tagħha qalet li l-Partit Nazzjonalista emmen fil-potenzjal tal-karozzi elettriċi għax għandu għal-qalbu l-ambjent u għalhekk tenniet li l-partit qed juri li verament irid itejjeb l-ambjent għalina l-koll u għal-ġenerazzjonijiet futuri. Aħna bekk qed nuru li aħna vera nixtiequ nagħmlu tibdil fl-ambjent u fis-saħħa l-kwalità tagħna l-koll tiegħi tan-nies ta' madwari u tat-tfal tagħna il-ġenerazzjonijiet li jmiss. Il-kellima sostnew l-importanza li aktar persuni jkunu inċentivati serjament biex jagħmlu din il-bidla bi ħsieb u pjanar ħalli l-pajjiż kollu igawdi minn saħħa aħjar.